il-kċina hija l-qalba tad-dar u dejjem xtaqt li jkolli kċina moderna magħmula lija. Għalhekk għażilt nobilja mingħand Oxford House hawnhekk tinqeda minbidu sal-aħħar. Jgħinu ktib jana kif tixtieq tażel il-materjal, l-aċċessorji, l-appliances u l-kċina tiġi ordnata dirett mill-Ġermanja minn fabrika kbira li tagħmel 2000 kċina kuljum. Kull waħda perfetta. Tantu hekk il jagħtuk 5 snin garanzija. Nobilja, Oxford House l-imrieħel, miftuħin il-ġurnata kollha.